Naqom sinjuri għas-sezzjoni tal-fotografija madwarda un-itleċura naħdimna fuq it-tema ta' Open Spaces. Hija tema partikolari li mhijiex daqshekk faċli kemm taħseb. Imma pratikament aħna li ridna ngħidu huwa li nixtiequ iżjed postijiet miftuħa fejn iż-żgħażagħ jistgħu jiddevertu. Sarħan mux talent ċara ġdina. Jena hand box. Talent ċanġa ġdina u esperienzi ġodda. Ibni ta' jibħafna, għaxet nedi tjabel sħabi għalla għal darba u ma' qabel kot naħdem kollo xwaħti. Li raqatni huwa li tratti jitkelmu għalihom, jiddiskruvu ruħom, waħedhom.